Tgħidlux lil Ġesu kien hemm tifel li meta mietet oħtu staqsa lil missieru għaliex mietet u mhux se terġa' tiġi d-dar. Missieru wieġbu għax ħada miegħu Ġesu. U xtralu kelb żgħir biex it-tifel ma jqgħodx jaħseb ħafna fuq il-mewt ta' oħtu u jagħmel qalbu sewda. Imma l-kelb ma damx ma miet ukoll. It-tifel reġa' staqsa lil missieru għaliex mitilna l-kelb. U missieru wieġbu l-istess kif wieġbu meta mietet oħtu. Għax ħadu miegħu Ġesu. U xtralu kelb ieħor. It-tifel iltaqa' mal-ħabib tiegħu u qallu issa għandi kelb ieħor imma tgħidlux lil Ġesu għax inkella joħoduli. It-tagħliema tal-istorja. Tfal, għalkemm nafu li Ġesu jħobbna, xi drabi jiġrilna xi ħaġa fil-familja tagħna li minħabba fiha naraw lil mama, lil papa u lil ħbiebna jibku. Aħna nistaqsu għaliex ġralna hekk. Ħadd ma jkun jaf għaliex. Imma għalkemm ma nifhmux, żgur li Ġesu jkun qed iħobbna meta xi ħadd li kien ħabib tagħna jew ħabib tal-familja tagħna jimrat, jintlaqat minn karozza, iweġġa' sewwa fuq ix-xogħol jew imut. Dan għaliex aħna ma nieħdux pjaċir meta xi ħadd imur x'imkien u ma jerġax jiġi, mhux bħal meta norqdu u nerġgħu nqumu, jew meta xi ħadd imur l-isptar u mbagħad jgħaddilu u jerġa' jiġi d-dar. Min imut mhux hekk ma jerġax jiġi. U tfal ikollhom raġun jistaqsu fejn mar jew fejn marret. Imma tibżgħux tistaqsu lanqas jekk ma jweġbukomx għax mhix ħaġa ħafifa li xi ħadd jispjega. Fix-xahar ta' Novembru aħna nħossuna viċin dawk li mietu u niftakru ħafna fihom. Niftakru l-aktar f'dawk li jiġu minna, imma l-iżjed jekk ikunu tifel jew tifla ħbieb tagħna. U nitolbu ħafna lihom għax f'Novembru nagħmlu festa lil dawk li jkunu mietu. Ħaġa sabiħa li jkollna ritratt jew oġġetti li jfakkruna f'dawk li jkunu mietu. F'Novembru nistgħu nqiegħdu ftit fjuri ħdejn ir-ritratt u ngħidu talba kull filgħaxija. Ma niddejqux meta joħduna ċ-ċimiterju għaliex hemmhekk hemm ħafna nies li kienu jħobbu lil Ġesu u Ġesu u ferħan bihom.